Ir-regolatur tal-beħ tal-passaporti, Carmel De Gabriele, insista li hu mhux l-awtorità kompetenti sabiex jiddetermina l-awtentiċità tal-allegazzjonijiet li ħarġu fuq il-medja Franċiża dwar il-beħ ta' ċittadinanza Maltija. F'rapport li għamel ir-regolatur filwaqt li jgħid li ma jara li hemm xejn ħażin fil-mod kif qed isir il-beħ tal-passaporti, fl-istess nifs jiddikjara li hu mhux f'pożizzjoni li interpreta sew l-allegazzjonijiet li saru f'din il-laqgħa li ġiet irrekordjata mal-ġurnalisti Franċiżi, anzi imur oltre minn hekk. De Gabriele insisti li jekk dak li ħareġ mill-istazzjon M6 irriżulta li jkun vera, it-tort huwa fuq l-aġent li kien qed iħaddem din l-iskema, f'dan il-każ id-ditta legali Ketkuti Kawki. Meta faqqa l-iskandlu ġdid, il-liċenza ta' Ketkuti Kawki kienet ġiet irtirata. Il-gvern iżda fl-ebda ħin ma sospenda l-iskema tal-beħ tal-passaporti. L-Oppożizzjoni kienet kitbet uffiċjalment il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament sabiex minnu fih jifli dak li ġie żvelat. Rappreżentanti tad-ditta Ketkuti Kawki kienu qabdu b'kamra smoħbija jikkummentaw dwar il-manuvri tagħhom biex ibijaw il-passaporti bl-iskema tal-IIP. F'waħda mill-istqarrijiet li aktar tixxokkja, wieħed mir-rappreżentanti jispjega kif fil-proċess biex tikseb il-passaport Malti b'din l-iskema jistgħu jagħlqu għajnejhom. Dan apparti li l-produzzjoni tirreferi għat-tmexxija tal-Gvern f'Malta bil-frażi ġenna ta' korruzzjoni. Il-ġurnalisti Franċiżi kienu qed jippużaw ta' parsi aġenti ta' klijenti fl-Afrika li rridu jixtru iċ-ċittadinanza Maltija. Fis-qarrija maħruġa mill-kelliem tal-Oppożizzjoni Keir Aquilina, il-Partit Nazzjonalista saħaq li r-rapport li ħejja regolatur dwar il-beħ ta' ċittadinanza jikkonferma kemm id-deċiżjoni tal-Gvern Laburista li jbieħ iċ-ċittadinanza ta' pajjiżna kienet għada u se tibqa' tagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Ir-rapport tar-regolatur bl-ebda mod ma jiġħad dak li ġie żvelat mill-ġurnalisti Franċiżi. Fir-rapport tiegħu ir-regolatur ikkonferma wkoll li liġi li għadda l-Gvern Laburista biex ibih iċ-ċittadinanza tagħmilha possibbli li persuni li għandhom rekord kriminali jixtru iċ-ċittadinanza Maltija. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Partit Nazzjonalista qiegħed mill-ġdid jinsisti li l-Gvern Laburista għandu fl-interess nazzjonali b'mod immedjat jissospendi l-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza.